Koddu ila minn Real Magradi. Illum ġejna għand il-Procat Barber biex Rianid u Cynthia ħajpruvaw jaqtaw li xari. Sheldon ħajkun li ħajorjom kif għandhom jaqtaw li xari li. Xinu dritt il-lajmen. Lalla madonna. Titla ħafna naħseb prima wara Qed inġibu lek intaqsu. Proset tri, eh? Thank you, thank you. Tad diżastru qed tagħmel hawn. Alhamdulillah wara. Nagħmillu naqrek kara issa sem serki. Issa jienu Sheldon hawn u ħanaraw naqra x'għamlu daw dinnaħa. Ħanaraw dinnaħa. Kaffi ġemma aħjar. Faqa tal-linja hemmhekk. Ej. Mela għandna vot unanimu u r-rebbieħa hija Cindy! Kemm jittajbu! Nixtieq ngħid li din persuna replit li ġesta xkella magna aħjar minn tiegħi. Tiegħi jagħmlu li apposta ma bdewx qabdu jissa u ma bdiex taħdem sew. Għamiltu li apposta, għamiltu li apposta, dejjem raw kif ħajfottuni, right? Laqwa l-irbaħ. Frejma ħadd. U ħanwol fordar miegħi.